Kmin il-ġimgħa filgħodu eluf ta' nies waslu l-Isla wara l-mixja matul il-lejl ta' bejn il-ħamis ix-xirka u l-ġimgħa l-kbira. Din is-sena kienet il-15-il sena nfila tal-mixja Brisq Puttino Cares u l-parteċipanti komplew jattendu biħġarhom għal din il-mixja ta' karità. Bħal kull sena, il-maġġor parti tal-folla pparteċipat fil-mixja iżda jkun hemm min jippreferi mezzi oħra bħal fosthom ġiri jew qdif bir-rota. Matul il-mixja tul il-lejl, il-parteċipanti nataw frott u ilma u mal-wasla tagħhom fid-destinazzjoni aħħarija ingħataw anke ċertifikat ta' parteċipazzjoni. Il-folla nġabret fil-pjazza tal-Mellieħa fin-nofsija ta' filgħodu u minn hemm bdiet il-mixja twila lejn l-Isla fejn ħafna pruvaw mhux biss iwettqu l-mixja iżda jaslu f'ħin inqas mis-snin ta' qabel. Kienu bosta dawk li fuq il-medja soċjali tefgħu ir-ritratti tagħhom wara li rnexxielhom iwettqu din il-mixja b'suċċess flimkien ma' familjari u ħbieb. Kif il-parteċipanti bdew jaslu l-Isla, l-organizzaturi wkoll provdew trasport b'xejn lura. Il-parteċipanti ġew mitluba jagħtu donazzjoni minima ta' 10 euro. Madankollu waqt il-mixja ġew milquha donazzjonijiet oħra minn dawk preżenti. Intant il-lejla fuq il-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali se tkompli l-maratona ġbir ta' fondi Brisq Puttino Cares.